Il-Partit Nazjonalista ta' Bernard Grek issa mhux biss se tikompli bil-messaġġ moti mill-establishment li qed jgħidlu hu kemm tista' minna s-sitwazzjoni dwar il-provvista tal-elettriku. Issa qed jispiċċa meri l-esperti u argumenti -ha saħansitra rapportati fuq ir-raj l-Istazzjon Nazzjonali Taljan. Marraj, il-kumpanija Enel, l entità responsabli mill provista tal-elettriku fl-Italja, sostnit mod ċar li temperatura sħuna u wisq fit toru mux tajna kifet u kejbil stadda u l-kawza ta' tuħ ta' tal-elettriku. F'Malta, l-kumpanija Enel Malta, spiegat li stensu rimarkant li anke jek domanda laħet livelli rekord, il-pajis għandu l kapaċità li jiprovdi u jlaħħa ma' domanda sa' 800 meta sa' jessa domanda rekord kienet ta' 649 MW. Megawatt. Mark Anthony Samut u kellima ta' Bernard Grek ħarġu jitkelmu fid-dar ċentrali u Samut l-ewwel qal li pajjiżi oħra mill-quta minn mewġa ta' sħana ma nqatolhomx id-dawl imbagħad mera l-fatti mhux biss kif spjegati mill-Ene Malta, iżda anke mill-kumpanija Enel fl-Italja kif il rapporta ir raj News. Il-problema u l-kawza principali kienet iż żieda fid-domanda. L-Ene Malta il li mhux overload il-kwistjoni. Mux temmel l lena Malta il-problema kienet iż-żieda fil-domanda. Jekkaw minn etjie. Alla voli għamu xe tukon overload, ġve tafke il-provista jieta madwar 800 MW. Mela. L-oppozizjoni jiet kompli tkun u ti tiskorja l-punti politiċi. Dani lu il-partit laburista li sosna li minnaħa l-ohra il-gverni jinsa pifukat fuq hidma ċellarata anke fil-qasam tal-enerġija. iżda markent nisamut, kompla jinfex fattakka u jmeri anke saħan sitra rapporti tal-raj U l-ispieggi tekniċi tal Malta u meta affaxjat bil-fatti rritjaq tal u talab l-ġurnalista ta' Net News biex isserhu bil-mistoqsija taħħa. Mux xanamlu l-istqariet tal-Enamalta. Malta. tal